Qorti Żvediża kkundannat żewġ irġiel għal 6 snin u 9 xhur priġunerija brabta mal-kwistjoni tal-Falcon Funds, dan wara li ffrodaw skema tal-pensjonijiet Maltija li kienet waslet biex eluf ta' pensjonanti spiċċaw vittmi u nsterqilhom dak kollu li kellhom. Iż-żewġ irġiel huma Max Serwin li kien jopera f'pajjiżna bl-isem Emil Amir Ingmanson u Afram Georgo. Il-kumpanija Falcon Funds li wieħed mid-diretturi tagħha kien l-eks Ministru Nazzjonalista Tonio Fenech kienet kumpanija privata Żvediża li toffri l-pensjoni iżda l-attività tagħha kienet imnawra b'negozjati oħra mal-kumpanija inkarigata mill-immaniġjar tal-investiment tagħha, Temple Asset Management. Din il-kwistjoni kienet swiet il-Bank of Valletta is-somma ta' 26,500,000 euro fi ftehim mal-Aġenzija tal-Pensjonijiet Żvediża. Il-fond in kwistjoni kellu 270 miljun euro fit tfaddil għal 22,000 klient. Madankollu investigazzjoni mill-Awtorità tal-Pensjonijiet Żvediża kienet kixfet kif klijenti minn fond separat bdew jiġu trasferiti fil-Falcon Funds b'mod qarrieqi. Fost l-oħrajn l-investigazzjoni waslet biex l-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech flimkien ma' żewġ persuni oħra spiċċa projbit mill-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji l-MFSA li jkollu pożizzjonijiet approvati għal sentejn. Max Serwin li kien joqgħod f'appartament f'Taslima u li kien il-promotur oriġinali tal-kumpanija Falcon Funds qed jinżamm responsabbli li jirritorna miljuni ta' euro fi flus kontanti misruqa. Huwa kien attenda madwar 13 laqgħa tal-bord mad-diretturi tal-kumpanija Falcon Funds, dan filwaqt li kien waqqaf il-Falcon Asset Management bil-ħsieb li jieħu kontroll tad-deċiżjonijiet marbuta mal-investiment bil-pensjonijiet. Dan għalkemm id-deċiżjonijiet kellhom ikunu f'idejn Temple Asset Management indipendentament mid-diretturi tal-fond. Investigazzjoni minn KPMG kienet sabet kif Serwin kien involut fid-deċiżjonijiet relatati mal-investiment.